Għexieren ta' kontijiet bankarji ta' klijenti meqjusa bħala high risk ingħalqu mit-tmexxija tal-Bank of Valletta wara li l-Bank Ċentrali Ewropew ta' istruzzjonijiet biex jibda proċess ta' monitoraġġ dwar il-klijenti meqjusa riskjużi. Il-Journal Times of Malta rrapporta li dan il-proċess imbeda aktar kmieni dan ix-xahar bil-bank jibgħat ittri lil dawn il-klijenti li mhux se jibqgħu jiġu offruti servizzi bankarji. Fil-fatt il-klijenti nataw xarejn ċans biex isibu bank alternattiv qabel ma l-kontijiet tagħhom jingħalqu għal kollox. L-ittra kienet ċara biżżejjed tant li l-bank kien qed iwissi lil dawn il-klijenti li ma kienu se jingħataw l-ebda estensjoni fi żmien la darba jgħaddu x-xarejn. Bħal kull bank ieħor regolat mill-Bank Ċentrali Ewropew, il-Bank of Valletta għandu ċans juża dan il-proċess magħruf bħala de-risk f'każ li jara opportun minflok ma jażel li jkompli jimmaniġġja kontijiet ta' persuni deskritta riskjuża ħafna. Għaldaqstant il-bank jażel li jwaqqaf kull relazzjoni kummerċjali. Il-ġurnali kwota sorsi relatati mas-settur li qalu li l-Bank of Valletta tefa' ħarstu fuq għexieren ta' klijenti marbuta ma' gaming companies li ma kinux irreġistrati mal-Awtorità Maltija tal-Logħob l-MGA. Iżda anke madwar 20 kumpanija oħra irċevew ittra bħal din għalkemm kienu reġistrati mal-istess awtorità. Ir-rapport ikompli li għad minn dawn il-klijenti huma jew kienu aġenti fl-iskema tal-beħ tal-passaporti.